Ma' 80,000 ruħ ħonqu t-toroq tal-Furjana u l-Belt Valletta fl-okkażjoni tan-Notte Bianca. Minkejja l-possibilità ta' xita, eluf attendew għad-9 edizzjoni tal-Lejl Imdawwal. Diversi mużewijiet kienu miftuħa għal pubbliku mingħajr ħlas, burjiet tal-arti viżwali, esebizzjonijiet, sfin u produzzjonijiet teatrali. Ma naqsux kostumi tradizzjonali u wirjiet illi provdew sfond storiku. Notte Bianca offrit pjattaforma għal aktar minn 100 artist li wħud minnhom għadhom fil-bidu tal-karriera tagħhom. Fost oħrajn sar spettaklu fit-teatru miftuħ meta taw l-indirizz tagħhom il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u d-Direttur Artistiku ta' Notte Bianca Sean Bohaġar. Dan tal-aħħar stqarmana li avvenimenti li laqat lil pubbliku b'mod partikolari kien id-daq regolari mill-pubbliku stess tal-qniepen tal-Knisja tal-Anglikani u tal-Karmnu. B'differenza snin ta' qabel din is-sena saru kollegamenti b'mod dirett mat-televiżjoni sabiex anke min ma marx il-Belt Valletta seta' jsegwi. Però ma kien hemm ebda skuża saħansitra l-vapur ta' Għawdex għamel vjaġġ speċjali u trakka fil-waterfront tal-Belt. Fost il-postijiet li fihom seta' jidħol il-pubbliku kien hemm il-Palazz tal-President u l-Parlament u d-diversi knejjes madwar il-Belt Valletta. Dawk li attendew kellhom l-opportunità wkoll li jitilgħu fuq bib il-bombi fejn kien hemm spettaklu mużikali. Kienet okkażjoni unika wkoll biex dak li jkun iżur l-uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja. Kafetteriji, ristoranti u bars minn bib il-Belt sal-inħawi tal-Forti Sant'Irmu baqgħu miftuħa sas-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu. In-Notte Bianca kienet organizzata mill-Kunsill Malti għall-Arti bil-kollaborazzjoni tal-Fondazzjoni V18.